Id-Deputati Mexxeja tal-Partit Laburista tkellmu dwar kif il-Gvern preżenti tassew jemmen f'governanza tajba. Dan meta huma wkoll bdew jindirizzaw il-Laqgħat annwali tal-Kumitati tal-Partit Laburista. Fil-Mosta, id-Deputat Prim Ministru qal li bl-eżitu tal-aħħar investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali, il-Gvern assuma r-responsabbiltà politika. Dan b'kuntrast ma' gvernijiet nazzjonalisti li ma kellhom ebda idea ta' governanza u li mill-Gvern qatt ma taw każ x'kien jgħid l-Awditur Ġenerali. Grech sostna kif dan il-Gvern mhux superf u kapaċi jara fejn żbalja u jaġixxi għaliex għandu l-kuraġġ jiddeċiedi. Fakkar kif kellu jkun Gvern Laburista li jdaħħal liġijiet li jsaħħu l-governanza bħal Whistleblowers Act u tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Fil-Mosta huwa rrefera wkoll għal-liġi li għadu kif ressaq il-Gvern biex tissaħħaħ l-awtonomija tal-Parlament u sostna li din ukoll tikkontribwixxi lejn governanza aħjar. Dan fl-istess ħin li dalwaqt ser titressaq liġi oħra dwar l-istandards u l-etika. Id-Deputat Mexxeja l-Affarijiet tal-Partit Toni Abela qal li rapporti bħal tal-Awditur Ġenerali jiftħu għajnejn il-Gvern fl-aħjar interess tal-pajjiż u bis-saħħa tagħhom il-Gvern ikun jista' jintebaħ li hemm liġijiet li għandhom jinbidlu malajr għal ġid tal-pajjiż. Meta refera għal rapporti li kienu saru mill-Awditur Ġenerali li qatt ma ttieħdu passi dwarhom, Toni Abela semma l-każ tal-BWSC, l-iskandlu tax-xiri taż-Żejt, serq ta' miljuni ta' euro mid-Dipartiment tal-VAT u żieda fl-onorarja tal-Ministri. Qal li f'kull każ kellu jkun hemm riżenji. Fl-istess diskors, iż-żewġ deputati Mexxeja rreferew għal att ta' temi oħra fosthom is-suċċess ekonomiku li qed jikseb pajjiżna u riformi importanti fl-oqsma tal-enerġija u s-saħħa.